Bil-fondi Ewropej, bosta diet muzikali u soċjetajiet ibbenefikaw minn proġetti diversi. Hawnhekk fiż-żurrieq is-Soċjetà Mużikali Santa Katarina, Verġni u Martri ibbenefikaw minn proġett fost oħrajn ta' Erasmus. Aħna sezzjoni ta' saħħ palmisti fih dan is-Soċjetà Mużikali Santa Katarina għadna kif qed nibbenefikaw minn żewġ fondi, wieħed ibbenefikajna minnu sena l-oħra fejn għamilna exchange visit ġewwa r-Rumanija, Galati, u din is-sena propjament għaddejjin bil-proġett European Solidarity Corps fej qed induru l-iskejjel u qed nagħtu preżentazzjonijiet fuq il-festival tim u kemm importanti l-volontarjat fiż-żgħażagħ stess. Xi ħaġa li ħnagħmlu aktar il-quddiem huwa li dawn l-istudenti stess ħajġu l-gażin u ħajitgħallmu fuq l-induratura u proċessi oħrajn tal-festi li nagħmlu matul is-sena. Però mhux biss, għaliex kellhom numru ta' proġetti oħra li bbenefikaw minnhom u b'hekk komplew isebħu lill-proprjetà tagħhom. Huwa dan li għamilna bil-Fondi Ewropej li se nkomplu nagħmlu sabiex naraw l-identità u l-kultura Maltija tibqa' waħda ħajja.